F'dawn il-jiem f'Ruma fil-Vatikan din niltaqgħu l-isfijiet minn madwar id-dinja. Il-Papa Franġisku sejjaħ laqgħa speċjali li għaliha qegħdin jattendu il-presidenti tal-konferenzi episkopali ta' madwar id-dinja, il-kapijiet ta' ħut mill-ordnijiet reliġjużi l-kbar u anke diversi sfijiet ta' knejjes orjentali. L-idea tal-Papa Franġisku hija li flimkien niddiskutu ir-responsabbiltà tal-Arċisqof u tal-kapijiet tal-ordnijiet reliġjużi tas-superjuri maġġuri tagħhom biex inkunu nistgħu noffru protezzjoni sikura lit-tfal u żgħażagħ tagħna. Se nitkellmu dwar ir-responsabbiltà tal-leadership fil-Knisja, tal-fatt li rridu nagħtu kont ta' kif nuru tmexxija u anke kuraġġ f'dawn id-deċiżjonijiet li hemm bżonn jittieħdu, u l-fatt li aħna rridu nkunu ċari mhux biss fid-deċiżjonijiet tagħna imma nuru trasparenza anke fil-konsegwenzi ta' dak li jsir. Waħda mill-affarijiet importanti hija li qabel iltqajna il-Papa Franġisku stidinna biex niltaqgħu ma' ħut mill-vittmi tal-abbuż sesswali u kif tafu il-laqa personali ma' min sofra din it-trauma kbira li tolqot ukoll mhux biss il-persuna l-psikoloġija tagħha imma wkoll il-ħajja tal-fidi tagħha, hija laqa mhux faċli imma importanti ħafna li l-Arċisqof ikun mess dawn il-ġerħat ħajjin fil-ġisem qaddis ta' Ġesu li għall-Knisja tiegħu. Importanti li niltaqgħu bħala isfijiet għaliex il-leadership tal-Knisja l-ewwel nett iridu nkunu qalb waħda, ruħ waħda fid-determinazzjoni tagħna li noffru protezzjoni sikura li sserraħ ras il-komunitajiet tagħna u determinazzjoni li fejn din il-pjaga isseħħ aħna nirrispondu b'mod apert u kredibbli. Wieħed jifhem li madwar id-dinja u kulturi differenti u allura hemm bżonn inkunu ċari fuq l-ideali u l-għanijiet li rridu nilħu, imma tajjeb ukoll li nisimgħu il-kelma qawwija tal-Papa u lil xulxin. L-appell tiegħi lil min qiegħed jismani u jsegwini hija li titolbu għalina biex id-dawl tal-Ispirtu Qaddis tal-Mulej li huwa dawl ta' prudenza u ta' kuraġġ imexxina biex inkunu tassew rajja skont il-qalb ta' Ġesu li quddiem il-lupu ma naħarbux imma nagħtu ħajjitna għall-protezzjoni u l-innoċenza ta' wliedna.